A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-isem dal-Messir tal-Eben dal-Spiritu Santu, Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Kuti, il-biraħ, iċċelebrajna l-festa ta' Kristu Saċerdot. Illum qegħdin fid-dar propja tiegħu. U hawnhekk qegħdin nieħdu l-opportunità biex nitolbuh maħfra tal-ħtijiet li stajna għamilna. Naħabba il-vulnerabilità, id-djufija tagħna il-bermin. U ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox tilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-emil u bil-ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqadsa Marija Dejjem Verġni, il-Anġlu Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffinna rbietna u jwassalna fil-ħajta dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Petru Apostlu. Eżis, ripu tmiem ta' kollox, għalhekk kunu waqlin u meqjusin biex taħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox, ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin, għax l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. Ilqu xulxin bla tgergir. Kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li rċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn. Hekk tkunu amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li ta' ħafna xorta. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-kelma, jipritka l-kliem ta' Alla. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-ministeru, iħadmu bis-seta li Alla tah. U hekk f'kollox ikun glorifikat Alla b'Ġesu Kristu li tiegħu huma l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħuti, eżis, tistaġbux għax tinsabu fil-forġa qalila tan-nar li ġiet fuqkom biex iġġarrabkom bħalli kieku ġratilkom xi ħaġa mhux tas-soltu. Imma jfirħu għax bekk intom qegħdin tissieħbu fit-tbatijiet ta' Kristu biex aktar tifirħu u titennew fid-dera tal-glorja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Raddu ħajr lil Alla. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej jisaltan u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek u li jġudika l-popli bis-sewwa flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Ħajfirħu smewwiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajfraħ ir-raba u kull ma fih,
u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk quddiem il-mulej għax ġej flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art, ħajamel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja. Jiena żilt lilkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, lilek mulej. mulej. Wara d-daħla messjanika f'Ġerusalem, Ġesu baqa' sejjer fit-tempju. Ta' ħarsa madwaru u mbagħad billi kien ġa sar il-ħin ħareġ biex imur Betanja ma' 12. L-għada kif ħarġu minn Betanja ħadu l-ġuħ. Mil-bot lema ħsiġra ta' tin kollha waraq u mar jara jsib xi ħaġa fiha. Imma kif resaq ħdejha ma sabilha xejn ħlief waraq għax it-tin kien għadu mhuwiex żmienu. U qalilha: qatt iżjed ma jkun hawn min jiekol frott minnek għalli ġej. U d-dixxipli tiegħu semgħuh. U waslu Ġerusalem kif daħal fit-tempju qabad ikeċċ il-bejjija u x-xerrija li kien hemm fit-tempju. Qaleb l-imwejjed tas-sarrafa tal-flus u s-siġġijiet ta' dawk li kienu jbigħu il-ħamiem u ma ħalla lil ħadd mobbi b'xi ħaġa jaqsam mit-tempju. Imbagħad jgħallimhom u jgħidilhom: ma hemmx miktub li d-dar tiegħi tkun tissejjaħ dar talb għal ġnus kollha. Intom imma għamiltuha għar tal-ħallelin. Dan wasal f'idnejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba u bdew jaraw x'jagħmlu biex jeqirduh għax huma kienu jibżgħu minnu billi l-poplu kollu kien mimli bil-għaġeb għat-tagħlim tiegħu. Fil-għaxija mbagħad ħarġu barra mill-belt. Fil-għodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra ta' tin imnixfa sa mill-eruq. Pietru ftakaru qallu: ara Rabbi, it-tina li sħet int nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom: emnu falla, tassew nidilkom li jekk xi ħadd jgħid il din il-muntanja intrefa u nxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb f'qalbu ma jemmen li dak li jgħid ikun se jsir issirlu żgur. Għalhekk ngħidilkom, kull ma titolbu fit-talb tagħkom emnu li tkunu ġa lajtuh u jingħatalkom. U meta tkunu waqfin titolbu, jekk ikollkom xi ħaġa kontra xi ħadd aħfru biex ukoll missierkom li hu fis-smewwiet jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Ħuti eżiż, din hija l-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. L-aħwa kemm hu sabiħ li qegħdin hawnhekk fid-dar tal-Alla. Hawnhekk żgur li m'għandna l-ebda ħsieb li nagħmluha għar tal-ħallalin, anzi l-kontra. Ġejna hawnhekk biex nirriflettu ftit din l-imħabba ta' Kristu li dejjem irid jaqsam magħna. Dak li sejħinna f'dak il-mument tant prezzjuż tal-mammudija tagħna. U grazzi għal din is-sejħa, grazzi għal din il-missjoni li fetħinna ħajjitna għaliha, aħna dejjem lesti nippreżentaw lil Kristu mhux bħal dawk ix-xerrejja illi marru quddiem it-tempju f'Ġerusalem u jagħmlu ħlief, jagħmlu suq minn dak l-istess post tant qaddis. Ma ninsewx
Dan ma kienx uffiċjalment tort tal-bejjija jew ix-xerrejja, ma kien tort tal-Fariżej stess li kienu jikru dak il-post għal dak bħala suq, bħala jintesa bħala suq. Aħna hawnhekk l-aħwa niġu fid-dar talla biex insibu faraġ fil-ħajja tagħna, biex insibu l-paċi vera. Kemmu tajjeb illi Alla ħaseb fina billi tagħna darba fil-ġimgħa li tkun totalment dedikata għalih. Ikun abbuż ħafna minn naħa tagħna li dan iċ-ċans li għandna darba f'ġimgħa noqsu milli nofruh għal riflessjoni, meditazzjoni, speċjalment fuq il-ħajja propja ta' kuljum tagħna. Ħafna drabi aħna għaddejjin b'ritmu tant maġġel li m'għandniex ċans nieqfu u nirriflettu. U ħafna drabi, ħafna affarijiet sbieħ jgħaddu daqs kieku ma kienu xejn. Bħalma aħna naraw mill-festi tagħna. Ġejjin imbagħad daqshekk jiebu. Xi jfisser li ma tagħmilx id-dar talla għar tal-ħallalin. Kemm jiddispeċik illi tiġi għal qudiesa u ħafna drabi tisma' eżempju il-mobiles sejrin waqt il-ċelebrazzjoni tal-qudiesa. It-tpaċfiċ tan-nies ħafna drabi. Dak huwa kollu momenti mitlufa għalik u għall-oħrajn. Għax inti qed tkun kaġun li dak li jkun m'intix qed tħallih jirrifletti ftit fuq din il-preżenza propja ta' Kristu fost il-ġemgħa. U stedinna lil kuħed waħda minna biex naqsmu miegħu ir-realtà tal-ħajja tagħna. U għalhekk aħna ma nistgħux inkunu kaġun bħalma kienu dawk il-bejjija u x-xerrejja illi lil dawk il-pellegrini, il dawk li rridu forsi jisibu dak il-kwiet fit-tempju ma setgħux. Għax kienu impenjati biss f'dak illi rridu jagħmlu. Imma bħalma jgħid Charles de Foucault, wieħed mill-qadasim li jimpressjonana ħafna fil-ħajja tiegħi, kien jgħid anke 2 minuti waqfa ukoll biżżejjed biex tirrealizza illi Kristu qiegħed ikellmek dak il-ħin. U inti jidħol f'kuntatt miegħu, f'dialogu sinċir miegħu. U għalhekk ma nistgħux ikun min ixekkilna f'dawk il-momenti tant sbieħ u profondi fil-ħajja tagħna. Għalhekk Kristu irrabja għal dawk il-xerrejja, għal dawk il-bejjija illi kienu qed jaħsbu biss fil-flus li se jdaħlu minn dak il-bejħ li kien se jkollhom ta' dak kollu li rridu jbiegħu. Kristu hawnhekk iċċanfarhom. U ħafna drabi iċċanfar lilna wkoll meta aħna nidħlu fil-Knisja għax hekk nagħmlu ta' kull ħadd jew inkella xi ġurnata partikolari u moħħna dejjem idur jaqgħad fuq dak kollu li għandna nagħmlu fil-ħajja jew ħajjar f'dik il-ġurnata partikolari tagħna. U qed jistedinna u għalhekk aħna għandna nitlu b'umiltà kbira biex nitkellmu ma' dan missierna tas-sema. Nintefgħu hemmhekk ħdeħ ħalli nkunu nifhmu eżattament ma' min qegħdin nitkellmu. Mhux sempliċement morna l-Knisja biex insaħħnu s-siġġu, imma biex nitkellmu malla. Ejjew illum niddedikaw iktar ħin għal Kristu. U dak kollu kif jgħid San Pawl, dak kollu li aħna lesti nagħmluh f'ismu ħalli nqazzuh, ħalli qatt ma nkunu dawk li sempliċement nitlu fil-rutina tal-ħajja u nitilfu il-qalb u l-ġbejna. Jiġifieri li nikkonoxxu iktar u iktar aħjar lil Kristu fil-ħajja tagħna. L-aħwa ejjew issa nippreparaw u nippreżentaw it-talbiet umli tagħna. Kristu huwa dar ta' talb għal popli kollha. Kull ma nitolbu f'ismu il-missier jagħtihulna. Għalhekk b'qalbna qawwija nitolbu u ngħidu: Ismana missier fl-isem ta' Ibn Ġesu. Ismana missier fl-isem ta' Ibn Ġesu. Għall-komunità Nisranija ġeddida fil-ħidma tagħha sabiex id-dinja ddoq il-frott tal-Ispirtu Qaddis tiegħek nitolbu: Ismana missier fl-isem ta' Ibn Ġesu.
Għal dawk li huma responsabbli mill-bini ta' knejjes ġodda, għamel li l-ħidma tagħhom tgħin lil kull min jidħol fihom biex jieqaf quddiemek fl-ispirtu u l-verità. Nitolbu Ismana missier fl-isem ta' Ibnek Ġesu. Għal-morda u dawk kollha li qed ibatu sabiex jitfarġu bil-għajnuna u talb tal-poplu qaddis tiegħek. Nitolbu Ismana missier fl-isem ta' Ibnek Ġesu. Għalina li qed nieħdu sem f'din l-Ewkaristija nissel fina s-sentimenti ta' maħfra u ħnina. Nitolbu Ismana missier fl-isem ta' Ibnek Ġesu. U Alla, għani fil-ħnina, kattar fina l-fidi u għatina l-qawwa tal-imħabba ta' Ibnek Ġesu Kristu, Sidna li miegħek jgħixu jisaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-missier li jista' kollox Jilqalmu minn dik is-sagrifiċċju għall-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbu, u Alla, inti tagħtina il-ġid tal-art biex minnu nġbulek l-offerti tagħna u inti tilqahom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Bil-ħinna tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina qudiemek hekk ukoll insibuk ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għaliex li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr għad li xejn ma teħtieġ fit-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebu mal-qtajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek. Addis, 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 mulej għalla tal-żerġti, ismewiet u l-armnija bil-glorja tijak, osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Addis ta' sewit mulej intilajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Spiritu tijak, biex jisiru għalina il-ġisem u dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex mirraħibati għal-ħobs, rat il-ħajr qasam tal-disċiplu tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla. Hekk ukoll warlik l-ħalkalċir ġarat il-ħajr tal-disċiplu tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdidi bħal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bed minn kollha l-maħfra tad-dubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Mulej tiegħi. Ħudi eżiż dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawm tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna
nitolbu l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed. L-inna rridu semmi l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14 mal-Arċisqof tagħna Charles ma' Joseph l-isqof li qiegħed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-awmien, ftakar mulej fil-mejtin tagħna kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqadsa Omm Alla Marija mal-Apostlu qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ma' qogħdin flimkien ma' Kristu li hu preżenti hawnhekk magħna, ejjew ngħidu issa dik it-talba sabiħa li hu għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma naħfru minnu ħati għalinna, u daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba uħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw li u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-salva l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom, islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek, għat jaslim u laqda li intrid fiha in li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan l-ħaruf talla dan dak li neħħi d-dubit tad-dinja ħeninu ma dawk li mistiedna li l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol is-saqaf tiegħi iżdej bis-kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Talba għat-qarbina ta' xewqa. Ġesu, jina nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Ara jiena ma'kom dejjem sal-aħħar ta' żmien jgħid il-mulej. Nitolbu l-aħwa. Tmajta mulej blikel li salvana, is-sagrament li bih fil-ħniena tiegħek tgħajjixna fuq din l-art. Fit-tieba tiegħek għamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missier, tal-Ben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum se nagħmlu il-misteri ta' tbatija. Nibdew bl-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wera l-ara tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikolli titent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrina dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisam brigi l-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisam brigi l-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisam brigi l-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisam brigi l-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imberginti fost nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mnija s-sinur mijak imbirginti fost nisa
imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misterju ta' dbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut ma' kolonna u fraġellawh. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tidendki fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-dumietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misterju minn ta' dbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tidendki fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marja bil-grazzja mli jassinur miegħek imbirgin posti nisa, imbirek il-frotto tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-roba misterju minn ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li tidin kif is-sema jekk fl-art. خبزنا ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisam birik il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Messir li benu Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikontemplaw fl-aħħar misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sijat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawijiet tqaddes ismek tiġi salnatek ikun li tidin kif is-sema jekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marja bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin post in-nisa imbirek il-frota ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al Messir li benu Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima li inti tidħol għalina dejjem kompli akkumpanjana fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Namlu talba f'ismek Kristu Sidna. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nikku noflu il-bdan l-wiet ta' dmuħ ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina minn dan it-turufnament lil Ġesu
frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u bija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi salnatek, ikun li titend kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum maħfrina dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mnija s-sinur miegħek imbergin fost nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir ben Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jisrumu fil-paċi. Amen. Litanija Lauretana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missir eternalla. Ħenna lina. Ibnalla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu għaddis Alla. Ħenna lina. Rita għaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om lit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħol imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħol kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħol kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollu seta. Itlob għalina. Xebba kollu ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farrex tal-imniktin. Itlob għalina. Farrex tal-immigranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnista minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosario mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talet neħi d-dubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talet neħi d-dubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talet neħi d-dubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej Alla, nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjusa Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. U ngawdu l-inna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun ent lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħera. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-fedej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lil-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll. U mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Messirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adiutata Pisani, Itlob għalina. u intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina. Nitolbuk li nqibu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina blajeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek in li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Nejdu fl-imkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-mqadsa u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Aruska sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.